Ta' kull sena, il-kunsilli madwar Malta u Għawdex jagħtu rikonoxximenti lil wieħed minn uliedhom għal ħidma li jkun għamel b'risq l-istess lokalità rispettiva. Hekk għamel il-Kunsill Lokali tal-Qala fl-aħħar jiem, meta f'ċerimonja ħelwa li lan tagħha kien li taqqat il-lokal ta' diversi rikonoxximenti, inkluż l-ogħla premju annwali lil persuna li tkun iddistingwit ruħha matul is-sena. Il-Kunsill Awċi immexxi minn Amministrazzjoni Laburista taħt is-Sindku Paul Buttigieg iddeċieda li jagħti il-premju Ġieħ il-Qala 2024 lill-eks Viċi Sindku Nazzjonalista Dr. Raymond Cherry. Madankollu xi ħaġa li spikkat waqt iċ-ċerimonja kien in-nuqqas ta' rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista stess, wara li żewġ kunsilliera iddeċidew li jagħmlu bojkott. One News hu infurmat li għal din iċ-ċerimonja il-Kunsilliera Nazzjonalista Velir Kassar Mejlaq lanqas biss tifset l-adba, filwaqt li l-kunsillier ieħor Karl Buttigieg dera ftit minuti iżda spiċċa jlebbet il-barra eżatt wara. Dan wassal għar-rabbja fost raba u ħbieb tal-istess Dr. Cherry. Jirriżulta li l-ġlied u l-pika kontra l-eks Viċi Sindku mill-partit tiegħu stess tmur iżjed minn hekk. Tant li sorsi mill-Kumitat Distrettwali Awċi għalulna li wkoll kien sar block vote lit-tifel tiegħu, Armando Antonio Cherry, li kkontesta f'isem il-partit ta' Bernard Grech fl-aħħar elezzjoni għall-istess Kunsill tal-Qala.